Il-gwadan finanzjarju li għamilna issa se jintuża għat-twettieq ta' 3 proġetti oħra u bekk ir-residenti se jkunu mhux biss qed jibbenefikaw minn toroq ġodda imma wkoll igawdu minn proġetti infrastrutturali oħra. Dan qalu ma' One News is-Sindku ta' Raħal Ġdid Domni Grima meta żorna triq il-ġdida f'Raħal Ġdid li bdiet tinbena mill-ġdid. Kif ħabbal dil-weda l-gvern, aħna ħadna nifsil ġewwa, edna issa b'dawk il-flus li ħanifrankaw mit-toroq ħajmorru għal 3 proġetti oħra. Għandna proġett Telat ta' Raħal Ġdid li ħajkun proġett li qed nistennew il-permessi kollha joħorġu maqsum flet partijiet fejn għandek skate park area u għandek ġnien u bandli dan huwa fl-erja tan-naħa tal-parroċċja tal-Ordes. Imbagħad għandek il-proġett tan-naħa ta' San Aloigi fejn bandli ilu żmien twil biex isir xi ħaġa u hekk issa ħnippjanaw ġnien għall-familja kollha. U għandek il-proġett li ieħor ta' ġnien Pawlu Boffa fejn ħajjiġi adattat iktar għaż-żminijiet tal-lum. Esprimew is-sodisfazzjon tagħhom ukoll is-Sindku tal-Fgura Pier Dalli u s-Sindku ta' Ħaltarxin Paul Farrugia. F'dawn iż-żewġ lokalitajiet inbdew ix-xogħlijiet fi triq l-Arnuq u triq Santa Marija rispettivament. Huwa punt importanti ħafna għal Kunsill Lokali tal-Fgura illi apparti l-lista ta' toroq li aħna ppreżentajna lill-Gvern kellna il-prijoritajiet. Il-prijoritajiet ta' uħud mir-residenti illi fi triq partikolari illi ġilna ħajibda x-xogħol tagħha fi triq l-Arnuq kienu ilhom madwar 5 snin biex isir dan ix-xogħol. Illi n-nies laqgħuha b'appoġġ kbir di illa li xapparti x-xogħol qed nagħmlu bħala Kunsill mill-fondi tal-Kunsill qed inkomplu nkabru l-infrastruttura li kien hemm bżonn f'Ħaltarxin u b'pjaċir ngħid li ġew programmati 5 toroq fejn diġà anke bdejna fl-ewwel waħda hija triq Santa Marija li bdew ħerġin il-permess issa biex infrastructure Malta tibda. Intant il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg ħabbar li daħal fl-aħħar fażijiet tiegħu il-proġett ta' triq tal-Balal. Dan hekk kif infetħet l-ewwel parti taż-żewġ korsi addizzjonali u l-bankina l-ġdida li nbnew fix-xhur li għaddew. Huwa qal kif Infrastruttura Malta qed tibni mill-ġdid iż-żewġ korsi eżistenti filwaqt li taħdin it-triq inbidlu aktar minn 5 kilometri ta' sistemi tal-ilma, elettriku u telekomunikazzjoni fost xogħol ieħor. Huwa żied jgħid kif b'dan l-investiment qed jitnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar bejn 20 u 30% u tingħata arja iktar nadifa fin-Naxxar, il-Gargur, San Ġwan u l-Inħawi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.